Il-bejja tal-Monti li kull nhar ta' erba' jarmaw ix-xogħol tagħhom f'raħal ġdid kmieni filgħodu spiċċaw telqu miż-żona fejn jarmaw minħabba li sabu l-post imbarrat. Is-sitwazzjoni li sabu ma' wiċċhom ħolqot kaos sħiħ u storbju kbir bil-bejja jesprimu r-rabja tagħhom għas-sindku ta' raħal ġdid. Nies li tkellmu ma' Net News qed isostnu li din id-deċiżjoni kienet tas-sindku bla ebda konsultazzjoni ta' xejn. Fil-fatt anke s-segretarju parlamentari Silvio Parnis tefaħħa fuq il-Kunsill Laburista. Għandek xi messaġġi ma xixtieq tgħidulhom il-bejja għafax f'dal-każ il-bejja protestaw dal-għodu. Jiena naħseb biex il-bejja għandi ngħidilhom huwa araw x'huma l-problemi, resquhom jiena dal-għodu stajt nisma' l-problemi tagħhom għax ċemplu li u anke ġew wara l-bib tad-dar tiegħi. Naraw x'inhuma fl-aħħar mill-aħħar huwa s-sindku l-awtorità fil-lokal. L-azzjoni li tiġi mbarrata din iż-żona waslet biex ma kienx hemm post biżżejjed fejn il-bejja tal-Monti jarmaw. Kienu biss ftit dawk li ramaw it-trakkijiet tagħhom. Il-maġġoranza spiċċaw telqu lem fost frustrazzjoni kbira. Anke residenti ta' Raħal Ġdid kienu rtati ferm din is-sitwazzjoni li affettwat ukoll in-negozji li jinsabu fil-viċin. Apparti nhar ta' erba', il-Monti ta' Raħal Ġdid jarmaw koll il-ġimgħa u s-sibt. Issa, il-biża' tan-negozji u l-bejjieqa li jarmaw fil-viċin hi li dan it-taħwit se jgerrex ħafna xerrejja illi kienu mdorrijin iżuru dan is-suq b'mod regolari.